Bond, James Bond. Dan huwa l-aġent sigriet li jsib tarf ta' kull ħaġa iżda ħafna drabi dejjem kellu xjenza ssalvah minn sitwazzjonijiet li deru impossibbli. Fil-ġimgħa li fis-swali taċ-ċinema ħireġ il-film il-ġdid Skyfall l-Għaqda Science Culture organizzat taħdita dwar l-aspett xjentifiku fil-films ta' James Bond. Ħassejna illi għandna immissu u niddiskutu l-James Bond għax James Bond ilu għal dal-aħħar 50 sena fil-screens il-kbar tagħna. Ġifieri nistgħu ngħidu li huwa l-pionier tal-gadgets. Fl-Istitut Kulturali Taljan fil-Belt bħalissa hemm esebizzjoni dwar is-sensiela ta' films ta' James Bond. Fost l-oħrajn hemm numru ta' modelli ta' karozzi u gadgets li James Bond uża waqt il-missjonijiet sigreti tiegħu.